Natukom il-lejla tajba u s-sena it-tajba. Fisem id-djoċesi ta' Għawdex nilqowkom għal xandira oħra biex flimkien nassistu għal lezzju divina fis-solennità tal-Epifanija tal-Mulej. Illum is-sibt l-ewwel ta' Jannar, l-ewwel tas-sena 2022, il-Knisja tiċċelebra wkoll is-solennità ta' Marija Omm Alla. Imma billi illum huwa wkoll is-sibt mill-lejla tħallna għall-liturġija ta' solennità oħra kbira, illi hija waħda mid-diversi tappi importanti fil-liturġija ta' ċelebrazzjoni tal-Miliet Imqaddes, il-Misteru tal-Inkarnazzjoni. L-Epifanija tal-Mulej tiċċelebra il-wirja ta' dan l-iben Alla illi sar bniedem issa quddiem il-ġnus kollha tal-art, rappreżentati fit-tliet slatin maġi. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jmexxi din il-lezzju divina mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb f'Taċċawla, il-Belt Victoria Għawdex.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Nitolbu. U Alla, inti llum b'kewba mexxejt il-ġnus u għarraftilhom lil ibnek il-waħdini. Fil-ħnina tiegħek għatina li aħna li diġà rafniek bis-saħħa tal-fidi naslu biex nitaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix saltan flimkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lud? Għax rajna kewba tiegħu tiela u ġejna nqemuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabbar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija u huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. U int Betlem, art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost l-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħħbi u tkixxef bir-raqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih derilhom il-kewba. Bagħathom Betlem u qalilhom: morru, staqsu sewa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba intlew ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu id-dar u raw lit-tifel u ommu Marija, inxteħtu fl-art iqmuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu.
Lejla tajba l-kulħadd u l-ewwel tas-sena tajba l-kulħadd. Nittamaw li ikollna sena tajba mhux biss bħalissa l-ewwel li jiġi f'moħħna meta ngħidu sena tajba li tonqos l-intensità tal-pandemija li qegħdin fija. Imma meta ngħidu sena tajba, meta nawguraw sena tajba aħna bejnietna l-insara, inkunu nawguraw ħafna iktar, inkunu nixtiequ lil xulxin li Ġesu, il-persuna ta' Ġesu tikber fina. Meta Ġesu jikber fina, matul is-sena d-dieħla jista' jiġri li jrid. M'għandniex kontroll, ma nafux se tkun aħjar jew għar. Imma jekk Ġesu jikber fina, jibqgħu ċerti li s-sena li bdejna tkun kif tkun, niddiljaw magħha mill-aħjar li nistgħu bl-aħjar mod possibbli. Għax m'hemmx bniedem iktar bniedem minn Ġesu. Il-Vanġelu tal-lum li għadna kif smajna, dak li se jkun iċ-ċentru tal-liturġija ta' għada, il-festa tal-Epifanija, ilaqqana l-istess mal-persuna ta' Ġesu flimkien ma' ommu fid-dar. U San Mattew imexxina fit-triq flimkien ma' żewġ tipi ta' nies. Min-naħa hemm il-maġi illi jimxu, li jitilqu, jimxu u jfittxu u jsibu. U min-naħa l-oħra hemm Erodi flimkien mal-inturax kollu tiegħu fil-palazz f'Ġerusalem, illi jibqgħu wieqfa sedentarji ma jimxux, ma jfittxux u allura ma jsibux. Interessanti għaliex San Mattew minn barra li jrid jirrakkontalna storja ġrajja, irid jirrakkonta wkoll x'jiġri effettivament, mhux biss fis-soċjetà li fiha ngħixu. Hemm dawk li jfittxu li jiltaqgħu ma' Ġesu. Hemm dawk li jarfu xi ftit li Ġesu huwa tassew kewba u tassew dawl li għandna bżonnu. Imma wkoll San Mattew irid jurina illi fil-ħajja tagħna din l-esperjenza taż-żewġ kurrenti kontra xulxejn, dawk li jfittxu lil Ġesu għax huwa d-dawl tagħhom u dawk li jibżgħu minnu, dawk li jiddejqu bih għaliex ifixklhom il-pjanijiet tagħhom, hija esperjenza li mhux biss ngħixu fis-soċjetà imma ngħixu kull wieħed u kull waħda minnha fil-qalb tagħna. Fil-qalb tagħna hemm il-maġi, imma fil-qalb tagħna ikollna nkunu sinċiri u ngħidu li hemm ukoll Erodi. Forsi mhux daqshekk krudili, mhux daqshekk kiefer, mhux daqshekk qattiel, imma Erodi sedentarju, Erodi li jaħseb fih innifsu, Erodi egoċentriku, Erodi li jfittex li iwettaq il-pjanijiet tiegħu u lil Ġesu iħossu bħala tfixkil. Il-kelma Epifanija illi hija l-kelma l-isem li jingħata lill-festa li se niċċelebraw għada, ġejja minn kelma Griega epifainos, illi kienet użata fl-antikità sa mit-tielet u r-raba' seklu qabel Kristu biex titkellem mis-solstizzju fi kliem ieħor. Minn dak iż-żmien fis-sena bejn wieħed u ieħor bejn l-20 ta' Diċembru u l-5-6 ta' Jannar illi fih l-antiki ma kunux daqshekk preċiżi bħalna, kienu jaħsbu li x-xemx tieqaf nieżda l-isfel. Tieqaf milli tiddallam, il-ġurnata tibda bil-mod il-mod tikber, tibda bil-mod il-mod tiżdied. U fis-6 ta' Jannar propju kienet isseħħ din il-festa, il-festa lix-xemx, il-festa lill-Alla Apollo, Alla tax-xemx, illi kien jindika il-bidu tal-ħajja, il-bidu tad-dawl mill-ġdid fis-sena matul is-sena. U l-Knisja inqidiet b'din l-okkażjoni b'din il-festa pagana biex tagħti tifsira profonda lil dak li ġara mal-miġġija ta' Ġesu. Mal-miġġija ta' Ġesu il-bniedem beda tiela mid-lam għad-dawl, beda ħireġ mid-lamijiet tiegħu. Mal-miġġija ta' Ġesu kull bniedem
beda jkun iktar konxju u seta' iktar igawdi mid-dawl illi hemm fil-qalb tiegħu permezz tad-dawl li jagħtina Ġesu meta nisimgħuh u meta nħalluh jidħol fl-istorja ta' ħajjitna. Allura meta jitwieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant jiġu Ġerusalemm u jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut. Min huma l-maġi? Min hu Erodi? Il-kelma magoj li juża San Mattew fil-Vanġelu tiegħu tirreferi għal nies illi kienu sintesi taħlita ta' diversi professjonijiet biex ngħidu hekk. Kienu nies verament li jagħmluha ta' maġi, ta' magi, nies li jippruvaw jagħmlu ħwejjeġ straordinarji, imma kienu nies orrif, nies intelligenti, kienu nies li osservaw lil kwiekeb, kienu wkoll b'xi mod tip ta' ministri tal-kult, tip ta' saċerdoti dawn il-maġi. Allura kienu biex ngħidu hekk in-nies tal-kultura, biex ngħidu hekk kienu n-nies illi ma kinux jikkuntentaw ruħhom bil-ġurnata billi jiklu u jorqdu. Imma kienu nies li jfittxu il-verità, nies li jridu jifhmu, jarfu is-sens, it-tifsira tal-ħajja tagħhom. Nies li jixtiequ jkunu jafu minn fejn ġejjin, x'inhu is-sens, is-sinifikat tal-eżistenza tal-ħajja, x'inhi t-tifsira tat-tbatija, għalfejn il-mewt u x'jiġri wara l-mewt. U allura bil-mod tagħhom, bil-mezzi li kellhom, kien jippruvaw jagħtu spjegazzjoni, xi drabi razzjonali, xi drabi fantastika fil-fantasija, xi drabi fil-maġija, xi drabi fil-fidi tagħhom, risposti għal dawn id-domandi profondi. U diġà il-maġi allura jlaqqowna ma' dik il-parti mhux biss fis-soċjetà, mhux biss fil-familja, imma dik il-parti fija fik, fina, illi ma toqgħodx bi kwieta. Dik il-parti fina li trid risposti, dik il-parti fina li tistaqsi, dik il-parti fina li tidħol fid-dubji tal-fidi, dik il-parti fina illi mhix kuntenta sempliċement b'dak li tisma', b'dak li semet, imma trid tiskopri, trid il-provi, trid tfittex, trid tarrex, trid tara, trid tmiss. U diġà allura l-maġi mill-bidunet ta' din il-lezzju divina ta' dan il-Vanġelu jistimulawna, iħeġġuna biex ma noqtlux fina ix-xewqa li nkunu nafu. Ma noqtlux fina ix-xewqa li nkunu aħjar. Biex ma noqtlux fina ix-xewqa li nkunu iktar tajbin. Il-maġi huma simbolu, sinjal ta' dik il-parti fil-bniedem li tfittex dejjem li tikkonverti, li tinbidel. Tikkonverti mhux biss mill-ħażin għat-tajjeb, imma li tinbidel dejjem għall-aħjar. Dawn il-maġi huma rrappreżentati fl-ikonografija, fl-ikoni, fil-pitturi antiki, sa mill-antikità, sa mill-bidunet tal-Knisja. Fil-fatt, għandna diġà pitturi tat-tieni seklu, jiġifieri tas-sena 100 u xi ħaġa, li jirrappreżentaw lill-Madonna b'Ġesu f'ħoġora u l-maġi li jiġu jġibu r-rigali. Fil-katakombi ta' Priscilla ġewwa Ruma, propju fuq biex ngħidu kważi t-tafal, hemm din l-istampa, hemm dan l-affresk hekk importanti. Diġà sa 200 sena qabel ma bdew jiġu rrappreżentati fil-pittura ir-rajja. Ir-rajja bdew jiġu rrappreżentati mhux qabel ir-raba' seklu. U allura dawn il-maġi jfisser li fihom seħer, fihom xi ħaġa li tirrappreżenta tassew lil kull wieħed u lil kull waħda minnha. Tant illi ħafna drabi huma rrappreżentati mhux kollha tal-istess ġilda, imma jirrappreżentaw tipi differenti ta' ġnus, nies differenti, minn pajjiżi differenti, minn kontinenti differenti. Tradizzjoni f'Betlem tgħid
illi l-Persjani meta kisru l-art imqazza u waslu biex ikissru wkoll it-tempju, il-katedrali, il-knisja li tfakkar it-twelid ta' Ġesu ta' Betlem. Meta fuq il-bieb ta' dan il-katedral raw lil dawn il-maġi li bsejn wieħed minnhom il-bis Persjan, allura ma missewiex il-knisja, ma kisruwiex il-knisja. Għax ħassew li għandhom sem minna, ħassew li għandhom parti minna. Dawn il-maġi huma rappreżentati wkoll mhux kollha tal-istess setà. Wieħed minnhom huwa rappreżentat bħala żagħżugħ, l-ieħor ta' mezz'età, fil-waqt li ieħor huwa meqjus bħala iktar anzjan. Hija r-rappreżentanza tal-umanità li tfittex id-dawl, li tfittex il-verità. U kieku jkollna aħna nieqfu ftit u nirriflettu, mhux kull wieħed u kull waħda minna jħoss illi dawn il-maġi huma parti minn ħajtu. Mhux kull wieħed u kull waħda minna għandu mistoqsijiet, għandu domandi illi għadu jfittex risposti għalihom u forsi għandna iktar domandi mill-risposti. Imma min-naħa l-oħra dawn il-maġi li jitilqu mill-vant jiltaqgħu ma' personaġġ ieħor, il-personaġġ famuż u fl-istess ħin krudili ta' Erodi. Dwar Erodi nafu mhux biss mill-Vanġelu, imma nafu ħafna u ħafna mill-kotba ta' Giuseppe Flavio illi fid-diversi kitbiet tiegħu kemm fl-antikitajiet Lut kif ukoll fil-gwerer Lut, żewġ kotba kbar tiegħu, jikteb dwar dan il-personaġġ emblematiku, dan il-personaġġ verament diskuss, problematiku, il-personaġġ ta' Erodi. Erodi kien bniedem intelligenti. Erodi kien bniedem kapaċismu, tant illi jekk xi ħadd minnkom qatt mar fl-art imqazza għadu sal-lowm jista' igawdi il-fdalijiet ta' postijiet enormi kbar, sbieħ, arkitettoniċi illi għamel dan is-sultan famuż illi ma kienx ludi, imma kien ġej minn ir-razza tal-Asmonej u għalhekk kellu relazzjoni konflittwali ħafna mal-poplu ludi. Kienu jħobbuh u joboduh fl-istess waqt. U kien minħabba fekk illi bena it-Tempju ta' Ġerusalem, waħda mill-opri l-kbar illi qatt seħħu li qatt inbnew fuq wiċċ id-dinja. Binja kbira enormi li sal-lum għadek tista' tgawdi ftejt ħafna mill-fdalijiet tagħha. Erodi kien arkitett famuż, imma mhux biss, kien bniedem egoċentriku. Kien bniedem illi jaħseb illi l-ewwel hu, it-tieni hu u t-tielet hu. Imbagħad jekk jibqa' hu wkoll. Kien jaħseb illi hu biss għandu raġun. Erodi kien jibża illi xi ħadd jieħodlu t-tron tiegħu. Erodi kien jibża saħansitra anki minn uliedu, tant illi nafu li qatel 2 minn uliedu, lill-Aristoblu u lill-Alessandru. Kif kien jara 2, kif kien jara li xi ħadd minn uliedu illi kien se jkun intelligenti, bravu, li jista' fil-futur jieħodlu t-tron tiegħu, kien jispiċċa jew joqtlu jew jibgħat biex joqtlu. U għamel l-istess lil waħda anzi lil 2 minn nisa tiegħu. Kien bniedem li tant kien egoċentriku li meta wasal biex imowt billi nies kien joboduh għax kien bniedem krudejl, iddeċieda illi joqtol ħafna nies mill-palazz Sirjali b'tali mod illi qal meta mmut jien xi ħadd ikollu jibki bil-fors f'Ġerusalem. Tant kemm kien bniedem egoċentriku, iffissat fih innifsu, jaħseb fih innifsu, jaħseb illi hu biss għandu awtorità, hu biss kapaċi, kif jgħid hu sewwa, kif jgħid ħadd ieħor ħażin. Erodi kien dak li llum ngħidulu persuna narċiżista għall-aħħar. Erodi kellu personalità qawwija, imma personalità li dawk ta' madwara kienet tinqeda bihom, ta'sarhom u tarmihom. Tgħidu li ħadd minna mhu bħalu, imma jibqgħu ċerti li f'kull wieħed u f'kull waħda minna
hemm parti żgħira jew kbira minn Erodi fil-persuna tagħna. M'hemmx biss il-maġi li jfittxu l-verità, li jfittxu d-dawl, imma hemm ukoll Erodi illi kull darba li nisimgħu l-kelma tal-Alla jirreżisti, jirribella, illi kull darba li nisimgħu messaġġ illi jista' b'xi mod jixxejkjana iwaqqana fi kriżi mill-emil tal-passat tagħna, naraw kif induru miegħu biex ngħidu aħna għandna raġun, biex ngħidu imma Alla ħares kulħadd jagħmel hekk, imma Alla ħares ikollok tirreġistra dak kollu li għandek għax tispiċċa ma jkollokx tiekol, ikollok tħallas kollox taxxa. U nduru ma' ħafna u ħafna raġunamenti u ġustifikazzjonijiet b'tali mod li dak li nisimgħu minn barra nibblukkawh. Ma jibqax dieħel fina, ma nħallohx iwaqqana fi kriżi, ma nħallohx ixxejkjana, ma nħallohx ibiddilna. B'din l-istorja San Mattew irid jurina dak li jiġri fil-qalb tal-bniedem, fil-qalb tiegħi, fil-qalb tiegħek. Irid jurina dak li jiġri fil-Knisja, irid jurina dak li jiġri fis-soċjetà, kull darba li jiddawl tal-kewba li hu Ġesu jitfaċċa fix-xefaq. Ir-reazzjonijiet tagħna jistgħu jkunu jew bħal tal-maġi jew inkella bħal ta' Erodi. U x'jistaqsu dawn il-maġi? Fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għaliex jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax il-maġi nittama li aħna wkoll bħalhom huma konvinti fil-fond tal-personalità tagħhom li is-sultan veru li l-mexxej tagħna mhux wieħed li jgħix li joqgħod fuq l-art. Imma s-sultan tagħna u wieħed li jmur lilien mill-kriterji, mill-intelligenza, mill-kapaċità tal-mexxejja tagħna tal-art. L-esperjenza tallimna għalmitna u tibqa' tallimna li l-mexxejja tal-art għandhom skop wieħed biss. Iva, li jgħinu l-poplu jimxi, iwa mela le. Imma fuq kollox l-iskopijiet tagħhom ikunu dejjem ta' poter, ta' awtorità u ħafna drabi ta' interessi personali. Huwa diffiċli ħafna għal bniedem jekk ma jiġġielidx kontinwament kontra tiegħu nnifsu. Illi mingħajr ma jinduna jispiċċa mal-partit ta' Erodi. Faċli immens għal bniedem. Iktar diffiċli li l-bniedem iżomm ir-rettitudni, iktar diffiċli li l-bniedem iżomm moralità f'saħħitha f'ħajtu minn li jispiċċa korrott. Għax l-egoizmu, l-egoċentrizmu ħafna drabi jinħeba taħt id-difiża ta' nfusna. Ħafna drabi niġġustifikawh bħalli kieku xi ħaġa tajba u bħalli kieku ma nistgħux nagħmlu mod ieħor fil-mument. U allura faċli ħafna illi aħna wkoll nidentifikaw ruħna ma' Erodi. Imma fl-istess waqt nafu illi Alla ħares qatt inqisu bħala mexxejja u mexxejja veri tagħna lil dawk li jmexxuna fuq l-art. Alla ħares qatt. Alla huma min huma, kemm fil-politika, kemm fil-Knisja, kemm f'kull tejb u f'kull area tas-soċjetà. Il-mexxej tagħna wieħed hu, il-mexxej tagħkom wieħed hu qalilhom Ġesu lill-Apposti. Il-mulej tagħkom wieħed hu, il-mulej Ġesu. U għalhekk jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut, imma din il-kelma lill-Erodi ħarbtitu. Din il-kelma Erodi ma kienx jiflaħ għalija. Il-Lut kienu jemnu u mhux huma biss imma fil-vant nafsani kien hemm mitwemmin illi kull persuna għandha l-kewba tagħha. Uħud għandhom kwiekeb li jixelu li jiddu ħafna fis-sema. U dawk huma n-nies kienu meqjusa bħala dawk in-nies li se jkunu influenti fis-soċjetà. Dawk in-nies li se jagħmlu xi ħaġa kbira fis-soċjetà, li se jkunu importanti. Imma oħrajn għandhom kwiekeb li jiddu inqas, li jixelu jew inemmu u mal-bqija l-maġġoranza, l-maġġor parti tal-poplu. U għalhekk jistaqsu il-maġi fejn hu s-Sultan tal-Lut li twieled?
għax rajna l-kewba tiegħu tila u aħna ġejna nqimuh, aħna ġejna nirrispettawh, aħna ġejna nistmawh. Xiġrilna, xiġrili jien, xiġrilek int, meta kelma ta' Alla, meta dawl jixxejkjalek l-abitudnijiet, id-drawwiet tal-ħajja tiegħek, xiġrilek, xiġrilna. Nitħawdu, nitgerfxu. Tħawwatu u Ġerusalem kollha miegħu. Qiegħed jeżaġera San Mattew għaliex għax skur li Ġerusalem ma tħawdietx ma' Erodi, għax kienet tkun kontenta Ġerusalem tant kemm kien joboduh in-nies l-Erodi, li kieku ġie xi ħadd ġire sultan u tajjarlu rasu lill-Erodi. Kienet tkun tassew kontenta. Imma meta jgħid tħawdet Ġerusalem kollha miegħu, San Mattew qiegħed jirreferi għal dak li jiġri fil-qalb ta' kull bniedem. Mod speċjali fil-qalb tal-bnedmin tal-qalba. Min huma l-bnedmin tal-qalb? Dawk li huma l-iktar qrib tal-fidi, dawk li huma l-iktar qrib ta' Alla. San Mattew huwa konxju li anki dawn, anki aħna s-saċerdoti, aħna li kuljum niċċelebraw l-Ewkaristija jew kull nhar ta' ħadd ma nfelquha qatt, aħna li nisimgħu l-kelma t'Alla, aħna wkoll li kollna dan ir-riskju illi nikkontentaw irwieħna, illi f'parti kbira minn ħajjitna, li parti tajba mill-esperjenza tal-ħajja tagħna hija sottomessa għal dak li jixtieq Alla u kważi imbagħad jiġrilna niġġustifikaw dawk il-momenti l-oħra, dawk il-partijiet l-oħra fejn aħna ma nħallux id-dawl tal-kewba idawwar id-dlamijiet tagħna. U allura x'jiġri? Jiġri li Erodi jiġbor flimkien lill-qassisin il-kbar il-kittieba u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. Interessanti, għax dawk li suppost ikunu jafu, dawk li suppost jafu minnu Ġesu, dawk li suppost jafu l-profezziji, dawk li suppost qegħdin jistennew, dawk li suppost li jarfu lil Ġesu meta wasal, meta ġie. Isibu ruħhom f'sitwazzjoni li jiġu mdawlin minn nies barranin, minn nies li m'għandhomx il-fidi tagħhom. Imma Erodi u l-qassisin il-kbar u l-kittiba m'għandhomx l-umiltà li jaċċettaw li jistgħu jiġu malma saħansitra mill-barranin, saħansitra minn dawk li ma jemnux. U dan huwa riskju ieħor kbir għalina. Meta ninagħlqu, meta nkunu riġidi u ma nħallux id-dawl tal-kewba anki jekk ġej minn x'imkien ieħor, anki jekk mhux ġej mill-Knisja, imma ġej mit-triq, anki jekk ġej xi darba minn raġel, minn mara illi ma tistenniex minnhom, ma tistenniex minn għandhom, ma nħallux din il-kelma tgħaddi tinfet. U x'namlu? Niskreditaw il-persuna u dik fex tifhem. U dik għax ma tmux taqra ftit il-Bibja, u dik għax ma tibdix tmur il-Knisja, u dik għax ma tarax tagħha. U niskreditaw il-persuna b'tali mod illi d-dawl tal-kewba ma nħalluhx jinfet il-qalbna. U dawn isibu fl-Iskrittura, f'Betlem tal-Ludija, għax hekk inkiteb mill-profeti. Int Betlem, Ar ta' Ġuda, lem intix li sar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ il-mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. U żgur, Erodi ma jistax jaċċetta, ma jistax jaħbad ma' moħħu illi minn belt daqshekk ċkejkna jista' joħroġ sultan. Li sultan ma joħroġ minn Ġerusalem. Imma xorta waħda, meta jisma l-aħbar tal-kittiba, xorta waħda jagħmel f'moħħu illi jeqret li joqtol lil dan is-sultan illi eventwalment fil-futur seta' joħodlu il-post tiegħu. Imma aħna nafu li Ġesu kif jgħid b'mod miftuħ quddiem Pilatu, Ġesu ma ġiex biex ikun sultan ta' din id-dinja. Ġesu iva hu mexxej, hu raj, imma hu raj mhux bl-armi, hu raj mhux bil-poter, hu raj mhux li jikmanda. Ġesu raj bil-maqlub, Ġesu raj bl-armi tal-imħabba, Ġesu raj bl-armi tal-qadi, Ġesu huwa raj mhux li imexxi u jikmanda imma saħansitra li jobdi, saħansitra li jħalli lilu nnifsu, jafda lilu nnifsu fidejn dawk li għamlu l-ħsara,
jagħti lilu nnifsu lill-bniedem. U għamexxej totalment differenti Ġesu minn kif kien Erodi. U żgur li ma kienx se jidħol f'kompetizzjoni miegħu, assolutament. U din għandha tifsira kbira wkoll għall-ħajja tagħna. It-teddida li ħafna drabi aħna nimmaġinaw meta d-dawl tal-kewba jdawwal it-tlamijiet ta' qalbna hija teddida li aħna nimmaġinaw f'moħħna. Hija teddida falsa. Bħal dik li jimmaġina Erodi, xi ħadd li se jeqridni se jkisser li t-tron tiegħi. Le Ġesu ma jiġix biex ikisser it-tronijiet. Ġesu jiġi biex ikisser u jeqret id-dlam u l-ħażen mill-qalb. Hija xi ħaġa oħra differenti. Ħafna drabi jiġrilna li billi nkunu marbutejn ma' dawn is-sikurezzi forozzana meta l-mulej bid-dawl tal-kewba tiegħu, bid-dawl tal-kelma tiegħu. Jistimulana, jibbuttana biex nimxu pass il-qudiem f'ħajjitna, aħna nibżgħu. Aħna nibżgħu nirtiraw. U x'nagħmlu? X'nagħmlu? Jew nitbedu, jew moħħna ma nibqgħux naħsbu, nitbedu mill-kelma li nkunu smajna, awtomatikament ninsew nidħlu f'dimensja, jew inkella nagħmlu bħal Erodi, nikkumbattu. Erodi saħansitra jasal biex jikkumbatti. U tant kien malin illi jitlob l-informazzjoni lil maġi mhux biex jadurah, imma biex jipprova jeqirdu. U Alla ħares qatt aħna wkoll nistgħu b'xi mod, Alla ħares qatt nibnu niffintaw manuvri f'moħħna u f'qalbna biex persuna li b'xi mod qed titfa' dawl fuq ħajjitna niskreditawha. Biex persuni li b'xi mod qegħdin iweġġgħulna għaliex għax innikżulna l-kuxjenza tagħna nippruvaw b'xi mod inwarbuhom minn ħajjitna. U din tiġri f'ħajjitna, tiġri kontinwament, tiġri fuq ix-xogħol pereżempju. Tiġri qalb il-qraba. Tiġri meta jiġi biex jinqasam wirt, tiġri fil-prattika tal-ħajja ta' kuljum, fl-esperjenza tal-ħajja ta' kuljum. Meta l-verità ma nkunux kapaċi insejħula ngħidula b'isima. U biex ma naffaċċjawx il-verità bħal Erodi niddefendu lil nfusna billi neqirdu l-għajn tal-verità, is-sors minn fejn tkun ġejja l-verità. Hekk kif Erodi meta sema bit-twelid ta' Ġesu, hekk kif Erodi jitħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu, il-maġi meta joħorġu minn Erodi u jerġgħu jaraw il-kewba x'jiġri, jimtlew b'ferħ kbir tas-sew. Jimtlew b'ferħ kbir tas-sew. Għandna differenza bejn min iħalli d-dawl tal-kewba jdawwallu ħajtu, jdawwallu qalbu, u min jiblokka jgħatti id-dawl tal-kewba biex jibqa' miexi bil-pjanijiet u bil-ħsibijiet ta' moħħu. Din il-mixja tal-maġi hija wkoll il-mixja tal-ħajja tagħna. Kif il-maġi osservaw ħarsu madwarhom, għamlu mistoqsijiet, kif il-maġi ridu jfittxu risposti għad-domandi tagħhom, hekk ukoll kull wieħed u kull waħda minna, jekk aħna għandna moħħ biex naħsbu ma nistgħux ma nemnux f'xi ħaġa. Il-fidi, ir-reliġjon hi marbuta mal-essenza tal-persuna. Anki min jgħid jien ma nemmix, mhux veru. Anki min jgħid jien ma nemmen f'xejn, mhux veru. Miskien qiegħed jgħid xi ħaġa b'oħra. Għaliex? Għax il-fidi mhix għajr fiduċja. Jekk kienx int tmur id-dar għandek fiduċja li se ssib il-mara fid-dar u forsi tkun preparat lek xi ħaġa. Jew jekk kienx int tmur id-dar għandek il-fiduċja li se ssib ir-raġel u mhux se tkun waħdek, int temmen f'xi ħaġa. Jekk int smajt ġrajja u interpretajta, tajt interpretazzjoni tagħha, int għandek kwadru ta' riferiment tal-fidi, int temmen f'xi ħaġa. Hija fittizja, hija finta, mhux ta' veru, fantasija, meta xi ħadd jgħid jiena ma nemminx. Tista' ma temminx fil-Vanġelu, imma ma tistax tgħid jiena ma nemminx. Għax f'xi ħaġa kull bniedem, la darba u bniedem
ma jistax ma jemminx. Issa nittama li t-twemmin tagħna jkun tassew infittex, ikun tassew marrex, li aħna ma nibqgħux bil-fidi li aħna ħadna li għaddewna u li forsi kultant blajna minn dawk ta' qabilna. Nittama li din il-fidi tkun fidi verament maħduma, fidi elaborata, fidi li rridu nfittxu, fidi li twaqqana fi krisi, fidi li fiha d-diffikultajiet tagħha, d-dubji tagħha. Din hija l-mixja li għamlu l-maġi. U kultant din il-mixja tal-fidi tagħna bħal dik tal-maġi tlaqqana ma' nies tal-Knisja li flok li jenuna ifixkluna. Anke din hija kontemplata fil-ġrajja li San Matteo jirrakkontalna. Dawk marru Ġerusalem. Dawk marru fil-qofol fiċ-ċentru ta' reliġjon ġudajka għaliex. Għax jekk ma jagħtuhomx informazzjoni tajba hemmhekk, fejn setgħu jdawluhom biex jaslu għand it-tarbija, għand is-sultan tal-Lut li twieled. Imma dawk flok li jenuhom fixkluhom. U aħna wkoll fl-esperjenza ta' ħajjitna nistgħu niltaqgħu ma' nies fl-istituzzjoni, nies fil-Knisja li flok li jgħinu ifixklu. Imma b'daqshekk in-nies tal-istituzzjoni anki jekk ma jagħmlux tajjeb, anki jekk jiskandalizzaw, b'daqshekk qatt mhu se jirnexxielhom iċajpru id-dawl tal-kewba. Il-kewba tibqa' l-iktar ħaġa importanti. Id-dawl tal-kewba tibqa' l-iktar ħaġa li kull bniedem għandu bżonn f'qalbu. Li kull bniedem jixtieq biex jimxi fit-triq. U x'jiġri meta jaslu fuq fejn kien hemm it-tarbija, il-kewba tieqaf. Tieqaf mhux kif naraw ħafna drabi fil-presepji. Il-kewba l-ewwel timxi, imbagħad tieqaf fuq l-art, tieqaf tisparixxi. Il-kewba ma tibqax tidher. Għaliex? Għax issa ma baqax iktar bżonn tagħha. Għax il-kewba ta' veru mhix xajr il-mulej Ġesu. Id-dawl li l-bniedem għandu bżonn mhux xajr il-mulej Ġesu. U x'jagħmlu l-maġi? Hekk kif jaraw il-kewba, hekk kif jaraw it-tarbija, id-dawl, il-kewba ta' veru, il-kewba ta' filgħodu, id-dawl ta' veru li jurina fit-triq mudlama tal-ħajja, x'jagħmlu? Jidħlu fid-dar u jaraw it-tifel ma' ommu u jinxteħtu fl-art u jiftħu t-teżori tagħhom u joffrulu rigali, deb, inċens u mirra. Interessanti il-verbi li juża San Matteo. Jidħlu fid-dar. Jidħlu fid-dar. San Matteo qiegħed jikteb bejn wieħed u ieħor fis-snin 70 wara Kristu, fejn diġà il-komunità nisranija qiegħda tifforma ruħha. U jidħlu fid-dar San Matteo diġà qiegħed jifhem li l-barrani illi min ifittex, illi min irid isib id-dawl tal-kewba ikollu bżonn illum jew għada jidħol fid-dar tal-komunità nisranija. Jidħol fid-dar. Insiru parti minn din il-komunità li bid-difetti kollha tagħha hija l-komunità li tostor, li tikkustodixxi, li tieħu ħsieb tħares id-dawl tal-kewba, id-dawl ta' Ġesu. Mhux monopolju tagħha, mhux monopolju tal-Knisja d-dawl ta' Ġesu, imma l-Knisja għandha l-missjoni li tħares dan id-dawl, għandha l-missjoni li xerret dan id-dawl, għandha l-missjoni li lil kull membru tagħha timlih kemm tista' dan id-dawl tal-verità li hu Ġesu. U x'jagħmlu l-maġi? Jaraw li t-tifel ma' ommu Marija u jinxteħtu fl-art iqimuh. Hawn verb qawwi ħafna. Il-verb tal-prostrazzjoni, il-proskinesis, li inti titbaxxa timtett mal-art. Quddiem xiex, quddiem min jien nitbaxxa u nimtett mal-art. Quddiem xiex, quddiem min, quddiem xiex, quddiem min jien nitkisser fil-ġurnata, fil-ġimgħa, fix-xahar. Quddiem xiex, quddiem min. Jien ma nikkalkulax li l-nifsi għax inqisi u inħossu ola jew kbar minni. Quddiem min. Jiena naħseb li hija mistoqsija li kull wieħed u kull waħda minna rridu nsibu xi ħiel ta' risposta għalija.
Quddiem min hu s-sultan tiegħi? Min hu r-re tiegħi? Min imexxini? Id-dawl minn li ma kewba nipprova nġibu fil-ħajja tiegħi. Serħu raskom li Erodi kien jipprova jġib id-dawl tiegħu mis-setat tal-poter, mill-qawwa. Kien jipprova jġib id-dawl tiegħu mill-kapaċitajiet personali. Imbagħad spiċċa kif spiċċa. Aħna nafu li Erodi verament spiċċa ħażin miskejn, għax spiċċa marit marda tal-ġilda. Giuseppe Flavio jirrakkonta illi l-ġilda tiegħu hemm deskrizzjoni dettaljata ħafna. Il-ġilda tiegħu mhux biss bdiet tikriħ u titħassar, imma bdiet tarmi riħa illi ħadd ma seta' jissapporti ħdejh fejnu. Jiġifieri altru dan il-poter, altru din il-popolarità, altru din il-kapaċità personali u altru l-verità. Altru dak li jimmaġinaw jaħseb, dak li xtaq u altru l-verità fi anfisha, altru r-realtà. Dan mhux biex ngħidu Alla kastigah lil Erodi li mhux għalhekk, imma biex ngħidu kemm kultant aħna nidħlu fi inganni, kemm aħna nisbaljaw, kemm aħna nikkalkulaw ħażin, kemm maħniex kapaċi naraw ir-realtà l-verità tal-ħajja tagħna, il-verità tal-esperjenzi li ngħixu. U joffrulu dawn ir-rigali, debb, inċens u mirra. U jiftħuhom dawn it-teżori tagħhom, jiftħuhom. X'inhi t-tifsira ta' dawn ir-rigali? Id-debb huwa il-materjal reali, il-materjal tar-rejiet. Imma mhux biss il-maġi joffrulu id-debb lil Ġesu għax iqisuh bħala s-sultan, le. Imma u minn hawn ġejja forsi l-idea li kienu slaten huma wkoll, illi mhix idea li nsibuha fil-Vanġelu, imma fl-istess waqt mhix idea daqshekk żbaljata. Għaliex? Għax jekk joffrulu d-debb ifisser li mhux biss qegħdin iqisuh bħala re, imma huma wkoll huma rejjiet. Kull wieħed u kull waħda minna bid-dawl ta' Ġesu. Kull wieħed u kull waħda minna meta nidħlu fid-dar u niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu għandna d-dinjità ta' re, għandna d-dinjità ta' sultan. Kull wieħed u kull waħda minna. Meta tibda taqta' qalbek, meta tibda tħossok inqas minn ħadd ieħor, meta tibda timmaġina li kulħadd iħares lejk bl-ikraħ, ftakar li jien ħolqiena għażejs għaddejs ta' Alla. Ftakar li f'dik il-ġilda, ftakar li f'dak il-moħħ u f'dik il-qalb li għadwejjaq hemm in-nifs ta' Alla. Hemm xi ħaġa kbira, hemm xi ħadd ilek iħobbok, hemm xi ħadd inti il-mimmi ta' għajnejh. Int sultan, iwa, int sultan. Kull wieħed u kull waħda minna. Aħna parti minn dan il-ħolqien. U nġorru fina dan in-nifs li fil-ktieb tal-Ġenesi u deskritt mod tant sabiħ. Inġorru fina d-divinità. Mhux biss din id-divinità li ġiet redenta, salvata u mollija mill-persuna ta' Ġesu. Meta inti tiltaqa' ma' Ġesu, titlaq kull tip ta' nuqqas ta' stima tiegħek innifsek. Meta inti tiltaqa' ma' Ġesu, titlaq kull tip ta' għejra li tħossok inqas minn ħadd ieħor. Meta inti tiltaqa' tassew ma' Ġesu, titlaq kull tip ta' ma nibqgħux nistkerħu lil nfusna. Ma nibqgħux inħarsu bl-ikraħ lejn nfusna u lanqas lejn l-oħrajn. Imma wkoll l-inċens. Il-maġi joffru l-inċens. L-inċens huwa il-materjal, huwa dak ir-reżin u xekk li jiġi mis-siġar, kienu jġibuh ħafna drabi mill-Arabja Sawdija jew inkella saħansitra mill-Etjopja. L-inċens kien jiġi użat ħafna fis-sakrifiċċji, jiġi użat ħafna fil-qima mogħtija lil Alla fit-Tempju ta' Ġerusalemm. U hawn l-istess, il-maġi mhux biss joffru l-inċens lil Ġesu għax iqisuh bħala is-saċerdot jew bħala Alla li jridu jqimuh, imma joffru l-inċens lil Ġesu għax huma imsejħin biex jagħmlu qatt saċerdotali. Joffri l-inċens kien ix-xogħol tas-saċerdot. Kull wieħed u kull waħda minna fil-laqgħa tagħna ma' Ġesu aħna saċerdoti. X'jiġifieri saċerdoti?
Mhux biss min huwa ordinat bħali, jew bħas saċerdoti l-oħra li hawn hawnhekk. Imma saċerdotu dak li ħajtu jgħixha bħala offerta. Saċerdotu dak li ħajtu jgħixha bħala att ta' mħabba, bħala għotja, dak hu s-saċerdot. Illi ħajtu ma jgħixix bħal Erodi, jaħseb u jfittex għalih innifsu, imma jgħixha bħala qatt ta' ħnina, qatt ta' mħabba mal-persuni li jilmu lej poġġieħ f'nofshom jew laqgħu magħhom. U l-mirra. Ħafna drabi aħna nassoċjaw il-mirra ma' tbatija ta' Ġesu. Iwa tajjeb, imma aktarx mhux is-sinifikat preċiż ta' dan il-materjal li huwa wkoll tip ta' reżina li tiġi mis-siġar. Il-mirra kien materjal użat ħafna biex minnu issir il-fwieħa. Użata propju fit-tiġijiet fil-vant nafsani. Għandna l-ktib tal-anja tal-anjiet li għal drabi, diversi drabi, isemmi dan l-ungwent, din il-fwieħa, ġejja mill-mirra. U allura is-sinifikat illi jrid jagħti San Mattew permezz ta' dan ir-rigal mhux xajr illi aħna nidħlu f'relazzjoni sponsali, f'relazzjoni ta' żwieġ, f'relazzjoni qawwija mal-persuna ta' Ġesu, f'relazzjoni qawwija ma' Alla. U fl-aħħar mill-aħħar dan seħħ fil-milja tiegħu fil-passjoni, il-mewt u d-difna ta' Ġesu. Mhux għalxejn San Ġwan meta jiġi biex jiddeskrivi d-difna ta' Ġesu jgħid illi Nikodemu xtara 400 libra ta' fwejjaħ. Żgur li fosthom kien hemm il-mirra, 400 libra. 400 libra huma ħafna, enormità. Imma għaliex għax San Ġwan kellu f'moħħu mhux biss id-difna, imma kellu f'moħħu t-tieġ illi fid-difna Ġesu iwettaq it-tieġ mal-umanità fil-fraġilità assoluta tagħha meta tkun qed titmermer u tikkorrompi ruħha fil-qiegħ tal-art. U allura l-mirra, it-tifsira tal-mirra, min xajr il-materjal, min xajr dak l-ungwent illi lilna jaqqadna f'relazzjoni sabiħa, f'relazzjoni intima, f'relazzjoni sponsali mal-persuna ta' Ġesu. Jalla, din il-festa tal-Epifanija dejna namlu passiħor fil-ħajja nisranija tagħna. Jalla, inwarbu xi ftit minna, jew aħjar inħallu lil kewba id-dawwa għal dawk il-partijiet mudlama ta' Erodi li hemm fina biex aħna wkoll nidħlu iktar fid-dar, insiru parti iktar mill-familja. Nixteħtu għal kubtejna biex inqimu, biex naduraw lis-sultan veru tagħna, l-mexxej waħdini tagħna u nofrulu dak li aħna, nofrulu dak li tagħna għax kull ma aħna u kull ma għandna mhux xajr rigal tiegħu.
ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejla tajba. U hekk eżis l-spettaturi u intom li segwejtuna permezz tal-medja soċjali ta' dioċesi tagħna kif ukoll permezz ta' mezzi oħrajn. Nirringrazzjawkom li għal darb'oħra erġajtu kontu magħna għal din il-lezzjo divina wara li għamilna il-mixja tal-erba' tiħdud tal-Avvent imqaddes bi preparazzjoni għal festa tal-Miliet li ċelebrajna ġimgħa ilu. Illum ukoll erġajna ħallejna l-kelma tal-dawalna, darba id-dawl tal-kewba illi mexxa lil maġi għand id-dawl veru, Ġesu tarbija fid-dar tal-familja imqazza f'Betlehem. Inħallu lilu wkoll li kompli dawalna f'dan iż-żmien, anki żmien ta' diffikultajiet ta' taqlib illi għaddejjin minnu hekk kif nibdew sena ġdida li nittamaw illi tkun waħda biktar setqa u risq minn dik illi temmejna. Aħna ma tfaddina xejn li f'nirringrazzjawkom li kontu magħna, nħeġġukom biex dejjem issegu l-avviżi li jitwaslu permezz tal-medja tad-Djoċesi ta' Għawdex, żgur li nerġgħu niltaqgħu l quddiem għal iktar riflessjonijiet fuq il-kelma ta' Alla permezz tal-lezzjo divina. Sakemm niltaqgħu darba oħra imma mill-ġdid inġeddu l-awguri tal-Miliet u s-sena it-tajba.
inselmulkom.